Fil-waqt li l-istituzzjonijiet ta' Parsi qed jagħmlu xogħolhom, ir-reputazzjoni internazzjonali ta' pajjiżna qiegħda dejjem tmur lura. Id-dinja ta' barra għandha kapaċità tara fil-verità u li mhux kollox miexi fuq ir-rubini irrelevanti x'jgħid il-gvern u x'jiktbu trolls b'istruzzjonijiet diretti minn Kastilja. Dan qalu John Vassallo, l-eks ambaxxatura l-Unjoni Ewropea, f'artiklu fit-Times of Malta meta kien qiegħed jiddeskrivi s-sitwazzjoni tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Vassallo innota li meta l-affarijiet ikunu qed imorru fid-direzzjoni l-ħażina għal xi ministeru jew persuna li tingħata position of trust, min iħossu attakkat dejjem iwieġeb li għandna nħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom. Dan fil-waqt li xi drabi tweġiba tkun li hemm inkjesta għaddejja u ma jridux jaġixxu qabel ir-riżultati jiġu pubblikati. U jekk ma tkun għaddejja l-ebda inkjesta, ifarfruha fuq il-pulizija. L-eks ambaxxatura l-Unjoni Ewropea insista illi hemm istituzzjonijiet li jaħdmu, però meta xi wħud minn dawn l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom u r-rapport tagħhom ma jkunx favorevoli għall-gvern jiġu injorati. Fil-fatt bosta rapporti qed jinżammu segreti u nisimgħu bihom biss meta jiġu leaked fil-medja. John Vassallo jistaqsi kif u għaliex it-tross tal-Partit Laburista ikomplu jfaħru l-esponenti tal-Labor meta l-kol nafu li ilhom jabbużaw mill-fondi pubbliċi minn żmien Joseph Muscat. Dan jiġdu id-dejn pubbliku ta' pajjiżna li issa qed jaqbes l-10 biljuni euro li 7 biljuni minnhom seħħew taħt l-amministrazzjonijiet Laburisti fl-aħħar 10 snin. Fit-Times Vassallo stqar li l-maġġoranza sik ta' qajjiet tara din l-arroganza sfaċċata u ma fadlilha l-ebda għażla oħra ħlief li tkun paċenzjuża u tistenna l-Partit Laburista jeqret lilu nnifsu. Kif ġara fis-snin preċedenti bħal fl-1956, fl-1981 u fl-1998. Dan għaliex fi kliem Vassallo, il-Labor qatt ma jitlef id-difetti li sawruh u dan tiġdu l-istorja.